Aġenzija Support nedit servizz ġdid bl-isem ta' Way to Work li għandu lan li jħeġġeġ u jipprepara nies b'diżabilità biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dan is-servizz kien weda elettorali fil-manifest tal-Partit Laburista. Is-servizz se jingħata forma ta' taħriġ maqsum fuq 20 ġimgħa li jaċċerta li l-parteċipanti jkunu mħejjija sew għad-dinja tax-xogħol. Dan is-servizz se jiżgura li nies b'diżabilità jissoċjalizzaw, jikbru u jingħataw il-motivazzjoni meħtieġa biex jiksbu kwalità ta' ħajja aħjar. In-nies li se jibbenefikaw minn dan il-programm se jiġu mħarġa b'bosta aspetti, fosthom fit-tqassim tal-ħin, l-għajxin indipendenti, l-użu ta' trasport pubbliku kif tinkiteb CV. Is-sessjonijiet se jsiru fi gruppi żgħar biex jiġu indirizzati l-bżonnijiet individwali ta' kull parteċipant. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support qal li dan is-servizz se jgħin mhux biss nies b'diżabilità, iżda anki lill-familji tagħhom. Persuni b'diżabilità irridu jimxu fejn jixtiequ jimxu u permezz ta' dan is-servizz se nkunu qed noħolqu iżjed għarfien, se nkunu mal-persuni b'diżabilità u lilin minn persuni b'diżabilità biex huma jkunu iżjed isibuha faċli biex jitlu fid-dinja tax-xogħol. U għalhekk naħseb jiena tawgura tajjeb li l-Aġenzija qed tinvolvi ruħha u timpenja ruħha wkoll f'dan is-settur. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li dan il-proġett se jagħmel differenza tanġibbli fil-ħajja ta' bosta persuni. Din hija weda elettorali oħra li qiegħda titwetta u wedna li nkomplu nagħtu sem tagħna biex aktar persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol, u allura dan huwa programm li ser ikun qiegħed jgħin lill-persuni b'diżabilità mhux biss jidħlu fid-dinja tax-xogħol imma li jkollhom karriera li tkun sostenibbli għal numru ta' snin. Dan is-servizz se jidħol fis-seħħ f'Ottubru ta' din is-sena.